Merba kbar u żgħar għall-chatterbox il-ħin sar. Nispera li intom sew, aħna lesti biex nibdew. Hello tfal, kif intom? Illum dan il-video ħanoddu fl-imkien tan-numru wieħed. Tistgħu turuna n-numru wieħed fuq subajkom? Bravi, n-numru wieħed. Tajjeb, u ħankantaw hekk fl-imkien. Numru wieħed, nippuntaw il-fuq, nippuntaw l-isfel, nippuntaw fuq imneħirna. Għax aħna għandna imnieħer wieħed. Issa nerġgħu nkantawha biex ngħidu fuq ħalqna. Hawnhekk, għax aħna għandna ħalq wieħed. Tajjeb. Ejn ngħidu fejn in-numru qed fuq sabajkom uruli naqra ħanaraw. Tajjeb. Numru wieħed, nippuntaw il-fuq, nippuntaw l-isfel, nippuntaw fuq ħalqna. Fejn hu ħalqna? Aħna għandna ħalq wieħed ukoll. Tajjeb, issa ħanerġgħu inkantawha biex nippuntaw ta' fuq fejn issa fuq gedduna. Għax aħna għandna geddun wieħed. Mela lesti tfal, uruni subajkom erġgħu. Numru wieħed hekk dritt ħanarakom. Tajjeb, tlaqna. Numru wieħed, nippuntaw il-fuq, nippuntaw l-isfel, nippuntaw fuq geddumna. Geddum wieħed. Geddum wieħed. Bravi tfal, mela nerġgħu noddu fl-imkien għandna mnieħer wieħed, ħalq wieħed u geddum wieħed. Proset tfal kemm tafu toddu san-numru wieħed. Araw li taraw il-videos l-oħra tagħna fuq in-numri stennewhom u arawhom kollha tajb ħalli tgħoddu magħna flimkien in-numri kollha. Grazzi tfal għalissa nistgħu ngħidulkom to subscribe to subscribe to subscribe. Like u share to like u share to like u share to like u share. Saħħaw ċaw saħħaw ċaw saħħaw ċaw saħħaw ċaw. Ciao tfal! Narawkom!